Fl-aħħar jiem tal-kampanja elettorali spikkat il-pożizzjoni differenti meħuda mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi u mill-mexxej Laburista Joseph Muscat dwar l-aċċessibilità li għandhom persuni b'diżabilità f'Malta. Il-Breakfast News ta' One tkellem dwar l-isfidi li qed jaffaċċjaw il-persuni b'diżabilità meta jiġu biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Christian Camilleri mill-Laqda Breaking Limits is-sena li għaddiet gradwa mill-Università ta' Malta bħala għallim tal-PSD u sal-lum għadu qed ifittex impjieg. Ġifieri meta provajt infittex anki xogħlijiet differenti għaliex forsi PSD kelli diffikultà. Xorta waħda sib diffikultà kbira. Ikollna ngħidu li Malta sfortunatament kont qed nisma' diskussjoni ta' qabel bdew jitkellmu dwar il-burokrazija u ħafna burokrazija nemmen jien anke f'dan il-qasam ġifieri. Christian Camilleri jgħid li l-burokrazija toħloq pis akbar fuq il-persuni b'diżabilità, partikolarment fejn is-sistema tat trasport pubbliku mhijiex sodisfaċenti. Meta inti pereżempju tkun biex tmur minn posta li ieħor tiddependi ftit fuq ħadd ieħor il-fattu li dak li jkun ħajkollu speċi ġorru miegħek il-ħin kollu taf kif sakemm inti għaliex it-trasport pubbliku wkoll diffiċli biex terkeb meta tkun persuna b'diżabilità. Fost il-wedi li qed isiru mill-Partit Nazzjonalista f'dan is-settur hemm dik li r-rata minima ta' 2% ta' persuni b'diżabilità impjegati m'organizzazzjonijiet pubbliċi titla' għal 4%. F'realtà iżda jirriżulta li f'diversi organizzazzjonijiet pubbliċi kif ukoll ministeri għadha lanqas biss intlaħqet ir-rata ta' 2%. U possibbli li jkun hemm 4% huwa tajjeb. Però jekk il-2% ma ntlaħqitx, naħseb li l-ewwel target tagħna għandha tkun li nilħu 2% u apparti minn hekk nagħmlu eżami tajjeb ħalli naraw għal xiex ma ntlaħqitx din 2% għaliex naħseb li hemm raġunijiet għaliex din 2% ma ntlaħqitx. Christian Camilleri jgħid li Laqda Breaking Limits se tibqa' taħdem biex tqajjem aktar għarfien dwar il-ħiliet li għandhom il-persuni b'diżabilità. Ftit jiem il-bot mill-elezzjoni ġenerali, Camilleri saħaq li l-Gvern jeħtieġ li jibda jikkonsulta mal-persuni b'diżabilità fuq deċiżjonijiet li jikkonċernawhom. Primarjament però naħseb li l-Gvern bħala l-ikbar employer. Ekku, u anki bħala decision maker. Irid jieħu ċertu deċiżjonijiet li ħajaffettwawna b'mod pożittiv. U naħseb li dan irid jagħmlu wkoll billi jisma' lill-persuni b'diżabilità.